Ġie ffirmat ftehim bejn l-Awtorità tad-Djar u l-Aġenzija Support li se jwassal sabiex persuni b'diżabilità ikollhom aktar indipendenza. Permezz ta' dan il-ftehim se jkun hemm ħidma aktar mill-viċin bejn l-Awtorità u l-Aġenzija. B'hekk l-Awtorità tad-Djar se tkun tista' tgħin persuni b'diżabilità li jkunu qed ifittxu post fejn jgħixu, iżda ma jkunux jistgħu jixtru jew jikru l-post tar rashom. Dan ikun jista' jsir wara li Aġenzija Support tkun għażlet il-persuni kkonċernati wara proċess ta' assessjar li fih jiġi assigurat li l-inkwilin prospettiv ikun jista' jgħix għal rasu. Il-kirja tal-inkwilini se tiġi determinata skont is-sitwazzjoni individwali ta' kull inkwilin. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrik Galdes qal li dan il-ftehim se jkun ta' aktar għajnuna għal persuni b'diżabilità, filwaqt li jwassal għal aktar ħidma mill-viċin bejn l-entitajiet tal-Gvern. Qal li dan il-ftehim huwa biss wieħed minn numru ta' inizjattivi tal-Gvern li qed jgħinu l-persuni b'diżabilità jgħixu b'mod aktar indipendenti fis-soċjetà. Matul din is-sena minna ħafna wkoll rigward il-persuni b'diżabilità fejn għall-ewwel darba wkoll l-iskemi tal-għajnuna tal-Awtorità tad-Djar tneħħa l-means test għal rigward ta' dawn il-persuni u fil-każ ukoll ta' persuni li japplikaw għal xi għajnuniet oħrajn anke ma jiġix mittieħed dak l-inkam li jirċievu min-naħa tal-Istat minħabba d-diżabilità tagħhom. U dan ukoll wassal biex aktar nies komplu jirċievu aktar għajnuna, partikolarment fuq affarijiet li qed itejbu l-kwalità tal-ħajja tagħhom. Intant il-Ministru għall-Inklużjoni Giulia Farrugia Portelli stqarret li dan il-ftehim verament se jkun ta' għajnuna biex jissaħħu l-inklusività u l-indipendenza ta' persuni b'diżabilità. Stqarret li dan il-ftehim imur jitfid mal-istrateġija tal-Gvern biex persuni b'diżabilità jintegraw u jgħixu aktar fis-soċjetà. Qed nagħmlu dak il-pass importanti biex inneħħu id-destituzzjonalizzar. Bażikament meta persuna tkun indipendenti tkun tista' titneħħa minn dar residenzjali tal-Aġenzija Support u tibda tgħix ħajja aktar indipendenti għal rasa f'appartament jew f'dar illi jkollha fil-komunità.